Godwin Sant, l-uffiċjal pubbliku li skontimi żvelat il-bieraħ aċċetta rigali mingħand kumpanija taż-żejt, kien interrogat mill-pulizija. Jirriżulta li Sant kien arrestat u interrogat nhar il-Ħadd stess fid-depow tal-pulizija. Dan fl-istess jum li kien sospiż mill-gvern wara li kienu żvelati emails li għaddew bejnu u George Farrugia. U fil-waqt li Sant kien id-depow, George Farrugia kien l-ajruport minn fejn qabad titjira lejn Venezia. Għalkemm l-avukat ta' Farrugia, Siegfried Borchkow, insista li din is-safra kienet ilha skedata u ma kellha xejn x'taqsam mar-rapport ippubblikat il-Ħadd li għadda. Skontu se jaslu lura Malta nhar l-Erbgħa. Borchkow ċaħat ukoll li siefer ma' Farrugia biex jiftaħ kontijiet bankarji ġodda f'isem Farrugia jew xi ħadd ieħor, għalkemm il-Gazzetta Malta Today irrapportat li Farrugia għandu numru ta' kontijiet bankarji fl-Iżvizzera. Meta l-avukat tiegħu kien mistoqsi jekk hux qegħdin fl-Iżvizzera huwa ma qalx fejn jinsabu minħabba raġunijiet ta' konfidenzjalità. Jidher li Farrugia siefer lejn Venezia permezz ta' titjira Ryanair fit-3 u 5 ta' wara nofsinhar ta' nhar il-Ħadd. Borchkow qal li hu Farrugia semgħu bil-pubblikazzjoni tal-emails waqt li kienu l-ajruport permezz ta' telefonata li saret lil Farrugia. George Farrugia kien ingħata l-maħfra presidenzjali biex jikxef lil min kien involut fl-iskandlu tax-xiri taż-żejt. Il-Ħadd il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li wara l-investigazzjonijiet tal-pulizija, il-gvern se jevalwa jekk għandux jirtira l-maħfra presidenzjali lil George Farrugia.